tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Sejrin nofru dan il-sakrifiċċju tal-Qudisa għal Ġusepp, Kedina Bella u Liza Portelli. Jeżjes, u dan l-ewwel ħadd tal-Avvent qegħdin nibdew sena liturġika ġdida. Sena li għandna ċertezza waħda. Nisrani ma jimxiex fl-għama, imma għandu ċertezza li l-mulej ikun miegħu jimxi. Jew xaħna kulli kollha dik il-grazzja li nilqgħu l-mulej, li nimxu wara għala vera ix-xi. Għalhekk biex nitħejjew tajjeb għal-din il-laqgħa fil-waqt li nafu l-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maghfra għal-ħin. Mulej kniena, Kristu kniena, mulej kniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, anqal fil-fidili tiegħek irrieda li bis-saħħa ta' għajja tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħbu miegħu fil-liminija tiegħu u jistħoqilhom is-salta tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix bisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Il-mulej jiġma' l-ġnus kollha fis-slim tas-saltna ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Il-kelma li ġiet fdera lil Iżajija bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalemm għad jiġri fl-aħħar jiem li l-għolja tad-dar tal-mulej togħla l fuq mill-qċaqċet tal-muntanji u tintrefa l fuq mill-għoljiet. Lejha qatt jiġru l-ġnus kollha. Kotra ta' popli qatt jiġu jgħidu ħalli mmorru nitilgħu fuq l-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-tagħlim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalemm. Il-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus u jaqta' s-sentenza bejn ħafna popli u huma jibdlu x-xwabel tagħhom f'sikek tal-muħriet u l-anezz tagħhom f'minġel. Ebda ġens ma jirfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuhiex iżjed. Ejja dar Ġakob ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien immorru ferħana f'dar il-mulej. Ngħidu flimkien immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġnejna fi bwiebek Ġerusalemm. Ngħidu flimkien immorru ferħana f'dar il-mulej. Lejha trubujiet jitilgħu it-trubujiet tal-mulej. Mhux skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej. Għax hemm twaqfu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Ngħidu flimkien immorru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu slim għal Ġerusalemm. Ħajkollhom islim daw kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm islim ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Ngħidu flimkien immorru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħutu ħbibi ħallini ngħidlek islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq li jkollok il-ġid. Ngħidu flimkien immorru ferħana f'dar il-mulej. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, waslet is-sija li intom tqumu min-nas għax is-salvazzjoni tagħna hi eqreb minn meta bdejna nemmnu. Il-lejl għoddu għadda u qorob il-jum. Inwarbu mela l-emil ta' dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Ngħixu kif jixraq bħal f'binar
mhux bl-ikel iż-żejjed u s-sokor, mhux bil-żina u d-baħrid, mhux bil-ġlied u l-għejra, imma ilbsu lil Siedna Ġesu Kristu u ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Uri li ilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: bħal fi żmien Noe hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem, għax kif iż-żmien ta' qabel id-dilluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu, sa dakinhar li Noe daħal fl-arka u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-dilluvju u ġar lil kulħadd, hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Imbagħad tnejn ikunu fil-għalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jidħnu flimkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Isru mela, għax ma tafux il-jum li fih jiġi siedkom. Kunu għafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf f'liema sara tal-lejl se jiġi l-ħalliel, kien jisar u ma jħallihx jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti jintom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Ħut Jeżies. Illum bdejna l-qudiesa b'ġest li ma tantx aħna mdorrijin nagħmluh, fejn is-saċerdot daħal f'nofs din l-assemblea f'nofsna bil-kelma ta' Alla, bl-Evanġeljarju. Dan huwa l-avvent eżies. Dan hu li jfisser nisar, li jien inħalli il-kelma t'Alla tidħol f'ħajti. Li jien ħajti nara li tkun imdawla mill-kelma ta' Alla. Qegħdin nibdew sena ġdida. U forsi bħalma nagħmlu fl-ewwel ta' Jannar, wieħed jista' jistaqsi u jgħid: tgħid x'se jiġri s-sena d-dieħla? Kif se ngħadduha? In-Nisrani mhuwiex dak li jagħmel din il-mistoqsija, għaliex in-Nisrani Jeżies għandu ċertezza waħda f'qalbu: il-mulej ġej. U għalhekk mena l-avvent huwa żmien li lilna għandu jagħmlilna l-kuraġġ. Imma jista' jiġrilna li aħna ma nintebħux bil-preżenza ta' Alla.
Sant Augustin kellu sentenza sabiħa fejn kien iħobb jgħid nibża li Alla jgħaddi u jien ma nintebaħx. Il-Knisja tippreżentalna iż-żmien tal-Avvent bħala iż-żmien tal-erosija. Il-mulej ġej mhux biex jikkastigana, anke dan l-istil tal-Evanġelista Mattew, l-istil apokalittiku bħal meta speċi jippreżenta il-mod ta' kif Isa ħad tispiċċa d-dinja. Ma dan biex jagħmlu u dawn l-enfasi qegħdin fuq in-natura biex jgħidilna ħaġa waħda li dak kollu li huwa tad-dinja kollu jispiċċa. L-allat folozz li jiena u int forsi ħafna drabi ivvintejna fil-ħajja tagħna u li lilu nadura l-flows, nadura l-poter, nadura l-ħakma, nadura d-divertiment li minnhom jitkellem anke it-tieni qarri ta' San Pawl illum lir-Rumani. Nadura id-baħrejt, il-ġlied, lejra. Għax tfisser tadura? Tfisser tadura ma jfissirx li tinżel arkubtejk, imma tadura jfisser fil-veru sens tal-kelma jien ninżel arkubtejhom quddam dawn l-affarijiet għax dawn jien ngħixhom inwettaqhom. U allura fil-kitba tiegħu San Mattew qiegħed jgħidilna li dawn l-allat folozz li aħna ivvintajna kollha għad jispiċċaw. ċertezza waħda għandu n-nisrani li l-mulej ġej jifittixni. U għaliex ġej jifittixni? Għax Alla huwa mħabba. Infatti xbija sabiħa fi żmien tal-Avvent hija propju dik tal-erosija. Kristu il-Arus, il-Knisja, jiena u int, dawk kollha li jemmnu hija l-Arusa tal-mulej. Anke jekk hija arusa mimlija difetti, imma l-mulej jħobba. Il-mulej jifittixha biex jurija imħabtu. Il-mulej ġej biex jurina l-imħabba tiegħu. U għalhekk ħafna drabi din ir-relazzjoni bejni u bejn Alla ma tridx tkun mibnija fuq il-biża' għax Alla ħajjikkastigani, għax ħanagħmel id-dnub il-mejjed. Dak huwa raġunament eżis ħutej ta' tfal iż-żgħar. Ejjew nimmaturaw ir-rapport tiegħi ma' Alla. Aħna dalgħodu xedna sejrin ferħana f'dar il-mulej. Kien kliem li jednih bil-fom, kien forsi kliem gidba, għax forsi jien ġejt hawn biex ma nagħmilx id-dnub għax nibża minn Alla. Ġejt hawn għax qajmitni ommi, għax ġabni r-raġel, għax ġabitni l-mara biex nagħmel preżent. X'inhu dak li ġabni lili? Għalfejn ġejt? L-Avvent huwa dan iż-żmien fejn jien nagħmel dawn l-interrogattivi. Jiena ġejt biex inkompli naraf l-imħabba ta' Alla. Intom araw ftit kemm iż-żgħar kemm il-kbar f'rapport ta' erosija. X'inhu dak li jmexxi l-arusa lejn l-arus u l-arus lejn l-arustu? Mhumiex tant ir-raġunamenti, imma hija l-imħabba, hija l-qalb li tmexxina lejn dak li aħna qed infittxu. Hija l-karba li tagħmel il-Knisja fi żmien tal-Avvent, il-karba tal-Arusa. Ejja, mulej Ġesu, marra tagħna, ejja.
hija talba li l-Knisja tagħmel tinqeda bil-ktieb tal-għanja tal-għanijiet semmali leħnek ħelu. U għalhekk ejjew nieħdu bis-serjetà eżjes dan iż-żmien tal-Avvent. Ejjew insibu mumenti fil-ħajja tagħna ta' kuljum, propju f'dawn il-jiem tqasmilkom dak il-ktieb sabiħ li tistgħu tużawh matul dan l-Avvent, ftit mumenti, imma ejjew niftħu darna għal mulej li ma nagħmlux l-iżbal bħan nies ta' fi żmien Noè. Fejn kienet id-differenza bejn Noè u n-nies ta' żmienu? In-nies ta' żmienu kienu mogħdijin fix-xorb, fix-xokor, fiż-żina, biex jaħkmu, biex jibnu, mogħdijin f'dak li hu materjali. Imma ġie Alla u ma ntebħux. Noa kien bniedem bħalhom li jaħdem, jistinka għal ħajja ta' kuljum, imma kien bniedem li fil-ġurnata ta' kuljum kellu ħin ukoll li jiddedikah biex jisma' lil Alla. U għalhekk Mosè isalva, Noè isalva għax jidħol fl-arka tas-salvazzjoni. L-arka tas-salvazzjoni hija simbolu ta' dak li jilqa' f'daru lil Alla. L-arka hija simbolu tal-Knisja, id-dar li fejn jammar Alla mal-poplu tiegħu. Ejjew għalhekk nitolbu biex dan l-Avvent għalina l-koll ikun tassew żmien fejn aħna inħallu il-kelma tal-mulej tidħol. Ejjew nagħmlu dan il-ġest li bdejna bih il-Qudiesa ma jkunx biss tijatrin, għax tistgħu nwettquh bħala tijatrin, raw kemm jien sabiħ, dħalt fin-nofs, għamilna purċissjoni. Imma dak il-ġest irid ifakkarni biex jiena f'dan l-Avvent jiena niftaħ qalbi għall-kelma ta' Alla, inħallija tagħammar f'dari, għax meta Alla jidħol f'qalbi, qalbi wkoll tidħol fil-qalb ta' Alla. U għalhekk ħadd tkun it-talba tagħna, ejja mulej Ġesu, ejja jidħol f'darna, ejja jidħol f'ħajjitna. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imniss mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih żar kollox. Nisel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn umiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mal-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa, Kattolika Apostolika, nisqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-mulej Ġesu, il-maħbub tagħna, ġej fostna biex iġeddidna f'imħabtu. Ejjew nitolbuh biex aħna nkunu imħejjija għal miġja tiegħu u nilqgħuh fil-ħajja tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli bil-ħidma tagħha u tgħin il-kull bniedem
jilqa l-imħabba ta' Kristu. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li għandhom l-awtorità sabiex jaħdmu flimkien ħalli s-saltan fost il-bnedmin kollha il-paċi. Nitolbu. Nitolbu għal morda tagħna biex huma jkunu mdawrejn minn persuni li jurwhom l-imħabba ta' Alla bir-rispett u l-imħabba ta' madwaru. Nitolbu. Nitolbu għalina il-koll biex imdawlejn minn Marija bħal Marija bl-għajnuna tal-Ispirtu nilqgħu fil-ħajja tagħna il-kelma ta' Alla biex iddawwalna u tmexxina. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa talbna mulej u għatina l-Ispirtu tiegħek sabiex iqawwina u hekk inkunu nistgħu nisru għal miġġija tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti innifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li inti tagħtina fis-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġġija tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dier il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġlu l-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flora ta' smewijiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewijiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajr ħobs rad il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' dil-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Li niklu dal-ħobs u li xorbu dal-kalċi, inħabru l-mewtijek mulej samatiċ. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkantaw flimkien din it-talba li marjatina is-Sinjur tagħna għas-salvazzjoni tagħna, għaliex meta aħna nilqgħu il-Alla f'ħajjitna isseħħ fina is-salvazzjoni. Għalhekk ejjew flimkien induru lejn il-missier u nitolbuh tassew jibatilna is-saltna ta' ibnu f'qalbna u fid-djarna. Għalhekk inkantaw. Sirna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu,
li jett l-apostli tijek inħallilkom sliem, natikom sliem tijaj, la tħariex lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jendawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda, ruħi tkun fejn.
Ejja mulej Ġesu u l-mulej ġie iltaqa' magħna. Avolja aħna persuni fraġli. Ġie iltaqa' magħna x'dak li jimbuttah l-Alla hija l-imħabba tiegħu lejna. Ejjew noqogħdu ftit mumenti fiskiet biex aħna wkoll li kollna iċ-ċans infaħru lill-Alla għal imħabtu. Nirringrazzjawh, nitolbuh biex jagħtina l-qawwa li nilqgħuh kull mument ta' ħajjitna. Nitolbu. Għamilu mulej li l-misteri li għalihom iġbarna ikunu taġita għalina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu biss ma' dak li jibqa' għal dejjem bi Kristu Siedna. Għamlikom xi avviżi fil-bankijiet għandkom dik il-formula biex tistgħu teħduha magħkom id-dar bħalissa kif tafu fil-Parlament Malti qiegħda ssir id-diskussjoni dwar l-introduzzjoni tal-abort u għalhekk kulħadd għandu id-dritt u d-dmir li jsemma leħnu favur il-ħajja. Imbagħad kemm fuq il-bullettin kif ukoll in-naħa t'isfel fil-bankijiet hemm dawk il-kotba li jistgħu jgħinuna ngħixu dan iż-żmien tal-Avvent. Fil-qosor nagħtikom ftit il-programm f'dan is-santwarju li jkun hawn matul dan iż-żmien għażiż tal-Avvent. Kull nhar Terba u kull nhar ta' Sibt filgħodu jkollna it-talb bis-salmi. Dan ikun filgħodu fit-8:15 u fil-għaxija fis-6:15. Ma ninsewx is-salmi huma meħudin mill-kelma ta' Alla huwa it-talb li bihom anke Kristu kien jitlob mal-missier. Imbagħad kull nhar ta' Ħadd matul dawn il-ħdud nibdew mill-lejla stess ikun hawn il-Lectio Divina fis-6:30. Xi tkun il-Lectio Divina? Il-Lectio Divina huwa mument fejn s-saċerdoti fissrilna kelma l-Evanġelju tal-ġurnata, nirriflettu fuqu u nħallu din il-kelma tinżel fil-qalb tagħna. U għalhekk inħeġġiġkom biex nimpenjaw ruħna għal dan il-mument ta' meditazzjoni fuq il-kelma ta' Alla. Imbagħad nhar l-Erba' li ġej se jkun hemm ukoll il-laqgħa oħra ta' formazzjoni Marjana fejn qegħdin naraw flimkien kif Marija hija tassew għalliema li turina kif ngħixu u nipprattikaw il-kelma ta' Alla f'ħajjitna. Il-laqgħa tibda fis-6:30 ta' filgħaxija fis-sala tas-Santwarju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.